Is-suċċess tal-Partit Laburista ġej mill-moviment li hemm madwaru u dan il-moviment irrid ikompli jikber. Kien dan il-messaġġ fuq Facebook Live fil-paġna tal-Partit Laburista mill-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista meta nieda sejħa l-Volontiera li jridu jingħaqdu mal-Partit Laburista. De Battista spjega kif waħda minn sensiela ta' attivitajiet fil-jiem li ġejjin, is-Sibt 2 ta' Ġunju, il-bibien taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se jinfetħu għal dawk kollha li jemmnu li jistgħu joffru daqqatit lill-Partit Laburista. Lejlet il-maratona ġbir ta' fondi se niftħu l-bibien taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex nilqgħu lin-nies ħalli naraw, nitkellmu magħhom u naraw fejn jistgħu jagħtu ftit mill-ħin tagħhom lill-Partit Laburista. Kif tafu, is-sena d-dieħla hemm elezzjoni tal-Kunsilli Lokali madwar Malta u Għawdex kollha u elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Kif tistgħu timmaġinaw, dawn huma elezzjonijiet illi jinvolvu ħafna nies u ħafna xogħol. Dawk kollha li jridu jingħaqdu mal-Partit Laburista bħala volontiera jistgħu jżuru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fit-2 ta' Ġunju mid-9 ta' filgħodu sa' satejn ta' wara nofsinhar. Hemm jiltaqgħu ma' uffiċjali tal-Partit Laburista u flimkien jażlu l-aħjar triq għal dawk li jridu jingħaqdu b'mod attiv f'dan il-moviment. L-għajnuna mitluba dvarja fuq isma differenti u kulħadd jista' jkun parti mit-tim tal-Partit Laburista. Din l-attività hija xhieda oħra ta' kif il-jiem li jiċċelebraw l-10 sena mill-ħatra ta' Joseph Muscat bħala mexxej għandhom iservu biex il-Partit Laburista ikompli jiġġedded u jħares il-quddiem.